Ara, xi pjaċira għandek il-tfal ħajru kol tija. Hawn arba tiegħu, imma insomma kif forsi bdew imma forsi jkun naqa' ieħor mhix ittifhem. Il-pis jitlaq naqra minn fuqek. U dejjem kont iġorhom miegħek hekk żgħar fejn. Dejjem, dejjem, dejjem. X'kont kienu żgħar, dak kienu xulxin. Seba' għandek inti. Udbatija fizika fil-verità xum bataħħa u l-ġmiel. Le. U naqset idbatija, vuol dire bil-makkinarju li jew, issa naqset ħafna. Ma meta kont żgħirien kien hawn ħafna tal-batija mill-lum, anke biex issaqqi wek, tifhem. Inti wkoll bdejt ta' tifel nimmaġina le? Żgur. Minn dejjem u minn meta kelli minn dejjem forsi minn seba' snin dejjem niġrijaw. Mela, u tittaqtat, inti kont tifel wieħed biss ma' missier. Jiena jew, jiena waħdi. Allura uridtu inti. Għax l-art tibqa' tintilef skont jekk mit-tfal ta' tfal, jekk skont jekk it-tfal iridu xi jsiru bdiewa. Mhix hekk. Jew le. Dun ukoll dir ma ħadet ftit, ma mhix ġiet ta' ħajm jaħdem. Kemm għawart? Aħna fil-bedu kellna xi xie tnaġiltomna. Imma mbagħad issa xi sitt snin ilu konna ħadna dinnaħa. Hawnhekk hawn xi 80 oħra, xi 80 tomna oħra. Fuq dinnaħa, tifhem kien ta' wieħed anzjan ħafna mbagħad kien ġuvni u miet. U waqa' f'idejn il-barruni, għax jew tal-barruni tifhem. Għadinna? Ejja. Mbagħad ħadni minn għandek. Meta tikkompara l-agrikoltura fi żmienek u llum, kif tara difendek il-makkinarju pereżempju aħjar għax jagħmellek ix-xogħol faċli. Imma ta' affarijiet oħra kif tarhom inbidlu żviluppaw? Fa ngħidlek, bħala prezzijiet. U produzzjoni wkoll. Il-produzzjoni, il-produzzjoni żdiedet hu ordieri żdiedet ħafna anke bil-makkinarju u kif issaqej. Qabel vuol dire kien ikollok ġibja hawnhekk kien issaqi forsi tomna ira babija. Illum issaqi 20 tomna. Tifhem bil-pajp bid-dripp u hekk tifhem. U jekk ikollok pereżempju xitwa dix-xitwa kien daqsxejn kifra. Bl-ilma kienet tajba. Għax-xogħlakom kienet tajba. Bħamlet ħafna xita, vuol dire kienet tajba. Imma mbagħad għax kollox fih il-ħażin u tifhem vuol dire prodotti iktar jiġu daqsxejn tard, tifhem iktar ikun hawn anqas kartezza. Imma naħseb dbatu intom iktar biex taħlem dak it-tempu mal-tempu. Ejja vera, anke biex taqtaw hekk tifhem jew bit-tajm tifhem. Jiġifieri titkun derin, jiġifieri titkun kreattiv biex tara x'sa tagħmel bil-prodott tiegħek. Għalhekk naħseb beda l-kunċett kollu li intom għattu isma' minn flok imbijaw. Eżattament, biss ħanneħdu fuq il-mejda, ħanamlu xi ħaġa bih, ħuntuh valur. Ħuntuh valur tax-xogħol li x'ol li nagħmlu u anke għandek waħda li l-prodott ta' hawnhekk ta' mhix għax qegħdin ħaddin l-imma l-ilma hawnhekk huwa ħafna tajjeb itjeb anke mill- U anke n-nies dejjem ngħidu tajjeb u tajjeb bħala toma u sabiħ il-lokal. U tajjeb li tixxi wkoll dak il-frott li jkun fi żmienu u l-ħaġiex li jkun fi żmienu. Biex nitalmu x'ikun fi żmienu. Issa għandu kurjetà ma jien. Meta ġew jgħidulek jew ma nafx kif temtuha fuq il-kunċett ta' djar il-bniet tar-ristorant intiek, kif ħadd? Ma tantx qed nidħol dawn l-affarijiet. Immissa li tara taħdem u hija kemm żguri bihom. Bidu jisa jtejt li minn. Għadu muqtu għumma l-axar minn l-axar fimni. Aħna konna l-nazar jena uħti u dejjem fimni. Għatma għatajna qalbna. U mentalità ġdida. Mentalità ġdida, eżattament. U dejjem minna fija, għax nemmnu fil-prodotta, aħna minna li għandu fil-prodotta, jgħallura fil-prodotta, jgħallura fil-prodotta, jgħallura fil-prodotta, jgħallura fil-prodotta, jgħallura fil-prodotta,
Intu kol meta kont zaħir kont għatta izmina u xkont hof tamen meta kont zaħir? Intelfu? Jidġri probabli u mila. Tilbi? Tilbi jinta n-nofs. N-nofs. Kina għabdek taqta? Ej, għamala, għamala, għamala. Ġmini, kini kollok t-mittidejk? Kini kollok t-mittidejk. Meta tħares l-ura, ek? Tħares l-ura, zattament. Il-lum tara ċertu valur u kol fija, forse dak zmin kont toħda for granted, il-lum tara forse valur li kont għatta daqstan tħin fil-kampanja u fl-arja u fil-ftuħ. Ija, zattament. Għax ħafna tfale din niqsim minna l-lum, dik it-tib taħajja. Zattament. U għandek għadda, meta tinżel flal u jisak għed-taħdem bidejk u għed-mis man natura vijedu tħossok tinsa kollox tinsa ġennu l-empatija tal-fiziku mentalment mentalment un bat tisriħ dik li għanda vantaġ kbir il-sejja għana għata il-batata xat li laħana il-frawli Roset, għajdinna dorx ħani għallu. Jew aħjar ma tgħidilna xejn qod undu mbagħad. Għandu żejt ta' xinuġa. Mela, dan huma ġmejniet friski minn tan-nax nagħmluhom aħna. Jagħmlu l-kuba tiegħi u inti nħuti. Għandna tal-bżar ukoll l-istess żieru minn għandna. Għandna ftit bigilla hawnhekk ukoll li hija homemade issir hawnhekk fil-kċina tagħna. U għanna l-ful u ftit ta' dam ċartli u ta' l-istagġun ta' palissa. Proset, id-da daw l-appetizers najdilom. Appetizers, un bata' għanna kantkom ta' dam imqaddet, l-istess ma' mull minna għanna u fiħ il-ħabaq ġa fiħ, għaddidni bil-ħabaq, u għam minn ta' s-sena l-ohra, minn ta' s-sena l-ohra. Itta' dam ta' s-sajf li għanta. Ta' s-sajf li għanta, għaddidni. Un bata' ovvjament, preservajni għun nufru għamlek pala fid-dixis tagħna. Proċess twil li tqaddet ħanibdew innaqra. Ħanibdew innaqra. Pers li ħatballa ħafna, inti għanna ħanib. Asma niftaħ ħalqien. Flibdix nikol. Bħalma ta' dam, is-sajf ovvjament, wieħed mill-produce kbira li kuna huwa ta' dam. Ikollna ħafna ta' dam, niżraw ħafna xtieli aħna fis-sajf. U l-istess, ovvjament imbagħad bl-abbundanza nagħmlu konserva li nservu hawnhekk ukoll mal-platter tagħna. Huwa l-ħobs ta' dar, wieħed mill-platter favorit tal-klijenti li għandna hawnhekk. Ħobs bil-konserva. Nagħmlu konserva bih. Eħe. Nagħmlu konserva bit-tadam. Naqru u nagħmlu dan it-tadam. U kemm hu twil il-proċess tat-tadam? Issib is-sadam taqsmu tnixfu fix-xemx. Fix-xemx tħallih. Importanti li ma tkunx ħafna nida, għax imbagħad ovvjament bin-nida t-tadama mhux ħadd inxiflek tħif. Ovvjament imbagħad wara nżidulu l-herbs u fuż-żejt. L-aħħar u fl-aħħar iż-żejt tagħmlu fiż-żejt. U nagħmlu ż-żejt nużaw sunflower oil tadam għaddet, ma niżawx l-olive oil. Għaliex? L-ewwel nett il-toma tal-olive oil hija qawwija, lura xejn ħadd
kopran flimkien, xi wieħed minnhom ħadd intilef it-toma. Allura nużaw iktar żejt biex dak Jina, ekkara, niqot Nikolet bizzejt. Għazzabuċ ta' għom iżabuċ minn tana u kon. Bittewm? Bittewm u t-tursini, kisruħ bittewm u t-tursini, jgħadda ċetta antika, rurali ħafna, ta' dawn il-naħajt. Tewm u t-tursini? Eħan kisruħ, ċfiri iżabuċ t-fuf s-samura, batin kisruħ tewm u t-tursini. Roset il-ġbejni ta' d-dew mit-tessew. Il-turisti hobbu ħafna naħseb u daw li kell tipiku. Iva ħafna ħafna fil-fatt. Hawnhekk wieħed mill-lokali li niġu għas sempliċi raġuni li hemm dak il-prodott lokali u t-turisti meta jkun qed iżuru l-pajjiż, speċjalment Malta li hija fil-Mediterran, ifittxu ħafna l-prodott Mediterranju. Il-prodott Mediterranju nassoċjawh mal-prodott frisk. Aħna f'Malta pajjiż żgħir, ġifieri aħna nixtru mingħand il-bidu ġifieri letteralment ġifieri. U dan lokal joffri propju il-prodott frisk Malti, ġifieri t-turist meta jiġi hawn anke il-post jiġu dar. Jimma mhux ħaġa li ma nuqtix għadni. Kemm għadna minna l-minuta, kollox noqgħod minuta. So hemmhekk għandkom ukoll il-ful moqli. Għanna l-istess il-fowl, il-fowl fl-istagġun. Naqlu bil-mbat namlu il-bajt mijaw, naqlu ġbejna tal-ġbejna nix famija. Il-fowl bil-qoxra kollox, ovvjament. Da, nifwilu l-qoxra jintom għaw min jiklu bil-qoxra kollox, il-mejju u koll. Id-dak, ħafna mir-riċetti ħafna mir-riċetti, ovvjament jien għandi l-familja tiegħi tnejn kemm in-naħa tal-mamma, kemm in-naħa tal-papa, kollha farmers dilhom. Allura l-kunċett hawnhekk fuq dak ibbażajnih, riċetti antiki, rurali, jarġa ta' dawn in-naħiet ta' fuq. Ta' tuha mir-riċetti jew. Semmu mali. Proses. Toma li messo, din estara. Diġel, la tvoj tara. Emmu. Dawn huma l-avju ta' ġbejniet. Eżatt, xina fest. Kħax nafu kem tħob. Okay. Għalik għanna tlet bejz differenti l-ħagġib l-Ektorien. Eħe. Għandew uk,
kull wieħed minnhom ġifieri tlieta liema u qed tgħidilna minn x'inhu magħmulin. Kull ingredienti. Kull wieħed. Kull wieħed mela wara bewet ħar ħajkolli toma ta' palat. Ma jinkunta xi ntuk biċċa ħobs jew naqra l-ma. Jew biċċa ħobs b'xejn nistgħu. Qed ngħid tista' xi x'inhu? Ifimni, jiena ħaddewwek b'għadd orjentajlek x'fihom. Zebbuċ? Ima. Olive paste dan immaġna hu? Stenna. Fih zebbuċ. Fih xi anċovi wkoll? Le. Mela zebbuċ qatt tagħti ingredienti wieħed qatt tagħtu. Qadar tnejn oħra. Olive oil. Tilab il-ġoli. Biex nejnu? Ti telefona tagħha jew tiġi vokali. Ħana jlek għandu qisu. Għandu qisu. Ma nafx jekk hux bżar, imma hemm it-toma tal-bżar. Xaġa taħra? Pikkanti. Tilfa. Alright, imma ma nistax nidentifika żewġ ingredienti. Eh? Le. Mhux ġbejniet hu? Le. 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 Ok. Dak bejt għadek qed iddub minn dan il-ħin. Bżar aħmar qiegħed hemmhekk imma mhux wieħed minn dawk it-tliet. Jiġifieri apparti żebbuġ hemm żewġ ingredienti. Ara ngħidhomli. Ħajdi wieħed. Xi lewx xi tibda lewx ta' dawn il-qodet? Iva. Iva. Nismiha dak. Eħe. Jintax. U kappar. U kappar. Żebbuġ kappar ta' dawn il-qodet. Ja ħasra. Kemm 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 ma ta'. Naf jew xi ilma wieħed. Fadallek iħor u iħor. Kjem edno pjaċi, kjem edno pjaċi, kjem edno pjaċi. Fih zabbuċu kol, fih il-ħabaq. Da? ħabaq u olives. Rizqaq. L-aħħar wieħed. Kemm qed tippieċi dawn. Ħaxxaruni. Ejja. Pien. Ta' dam imqaddet żgur priority. U fih ingredjenti ħor żgħid li ma l-main ta' dam imqaddet dak. Fih li lu ftit felfel. Tajjeb, imma mhux mhux daqs powerful, jiġifieri nesta, nista' neħi. Pjaċevoli ħafna tlieta li huma. Dak il-laħħar wieħed li dort, dak kien it-tieni wieħed li dort dak il-laħħar. L-olive paste djar il-bniet. Semmejnih dan peress li huwa mħalla tifuq tliet ingredjenti jishom il-mejn. Dan diffiċli, dan li kien fih il-kappar ta' dam imqaddet u żebbuġ. U żebbuġ. U għandna ta' dam imqaddet. Tajjeb, tajjeb. Rosi. Thank you, Dorian. Ma xi plattaġinu. Jew manka. Iva jaħdmhom ħafna hekk. Speċjalment mal-aġin, anka tipo għandek in-nies ġesseħ mal-ġalletti. Mxu ħafna. Tajjeb, trid, sabiħet. Issa l-aħħar bħal morru liħdu lilek. Ta' xi għandek għandek posti mhux Sa' tal-Malti Le, issa għan iħdu sija fuq dajsa zaħira.
Għandkom il-fenek għonek? Għonek għandkom brunġin minnu għarabali mimli? Kon l-istess. Għanaqsam jena u l-fassam il-kulħat. Għaxillum għetna melata. Mimli jimblik kapuljat frisk. Għandu għanaqsam kulħat. Roset. Għagħi, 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 Hello, call. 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 Hello, call.